L-Ombudsman tal-Edukazzjoni qis id-direttiva maħruġa mill-Gvern Laburista biex jagħmel sarima maħal l-għalliema bħala ksur tal-libertà tal-kelma. Din id-direttiva maħruġa lejn tmiem is-sena l-oħra tgħid li l-għalliema jeħtieġu bil-forsi jġibu permess bil-miktub qabel jitkellmu fuq il-medja jew jipparteċipaw f'xi programm. Direttiva li kienet inħarġet mill-Ministeru tal-Edukazzjoni fuq direzzjoni tal-Ministru Clifton Grima. Bl-istess ċirkolari tindika li l-Gvern lesti jieħu azzjoni fuq kull edukatur li jikser din ir-regola imposta. L-Ombudsman Vincent De Gaetano minnaħanti jaw stqar li bl-ebda mod ma jista' jimmaġina ħtieġa ta' direttiva ta' dan it-tip, mod speċjali meta qed ngħixu f'soċjetà li supposti demokratika. Il-Ministru Grima ilu għal xhur sħaħ jinsisti li huma għandu l-ebda problema li l-għalliema u l-edukaturi jitkellmu fil-pubbliku. Iżda fl-istess waqt qatt ma spjega x'kienet ir-raġuni li ddaħħal din id-direttiva. L-edukaturi jisuha biss bħala mezz biex jagħmel sarima maħalqhom u forma ta' ċensura. Din id-direttiva tgħid li minkejja li jaf jingħataw permessi biex jitkellmu pubblikament fuq il-medja, xorta waħda jeħtieġu joqogħdu lura sabiex jimxu ma' dak li hu rifless mal-linja tal-Ministeru tal-Edukazzjoni. U dan ifisser li ma jistgħux iwasslu l-opinjonijiet personali tagħhom. L-Ombudsman fir-rapport tiegħu kompla jgħid li ma jistax jifhem kif il-Ministru ħa pass bħal dan meta tikkunsidra li pajjiżna nieqessew minn persuni li kapaċi jaħsbu u janalizzaw b'mod kritiku. L-Ombudsman jalaq billi appella l-Gvern biex joħroġ direttiva emendata li tagħmel distinzjoni bejn l-edukaturi u ħaddiema f'karigi maniġerjali hekk kif l-għalliema m'għandhomx jitkellmu dwar xi kwistjoni bbiża li jaffaċċjaw riperkussjonijiet.